ġejna hawnhekk mimlija paċi f'din il-qalb u kemm ferħ b'riflessjoni wkoll ftit tagħb. Niftakru f'dawk l-eżis bruħna safja naraw li aħna ħena nippreżentaw rigal bimħabba offru l-koll u nxamru l-kmiem għal-aktar xogħol rigal niġbru ħalli nferħu l-dawn it-tfal namlu dan b'mod ġenwin namlu dan sal-aħħar ħin. Erba' tiħbieb ninġabru minn rajna flimkien missjoni hawn biex inxerdu għabarfin. Eja ti daqqatit l-ispirtu se jistiet daw għal-qlubin dal-milli Qalbi mħabba offru l-koll u nxamru l-kmiem għal-aktar xogħol rigal niġbru ħalli nferħu l-dawn it-tfal namlu dan b'mod ġenwin namlu dan sal-aħħar ħin. speċjali tal-momenti Nisqarru bil-kliem ġmil ta' sentimenti nasmu sotmien biħġarna u prezenti u nxuq ta' sew kontenti festa tilwin. Qalbi mħabba offru l-koll u nxamru l-kmiem għal-aktar xogħol rigal niġbru ħalli nferħu l-dawn it-tfal namlu dan b'mod ġenwin namlu dan sal-aħħar ħin. Namlu dan sal-aħħar ħin. Namlu dan sal-aħħar ħin. Qegħdin jaqblu rigward l-emendi għal liġi tal-IVF.